Lodwa tajba, eżiz espressini tana unil-awkom għal-program tana Espresso. Illum, korreġini naqra minna lija l-411 il-programm, iċċekja li naqra. Iċċekja li naqra. Ħajibda. Namlu naqra numri. Good morning. Bonjo. Good morning. Whatever number it is, muxu. 411. 411. L-411 il-Espresso li jadnamlu fl-imkien. Illum, ma nafxet iġri li jegni, zma. Insejt ħafna affarijiet, fostom. Insejt li dawar nasset il-ġimma l-oħra u istaġib il-blu. Ġejt libes blu. Ta' sekk jien qed dejjem blu nilbes il-blu. Ujju, imma s-soltu nipra għax ikella niġi. Different shade, hej. Kif qed nidher, George? Different shade, ha, tidher, ha, le. Insejt hemm ħafna affarijiet warajja. Il-lanċ, il-lanċ ġibtu? Le. Ma għandek problema. Pereżempju nsejt il-pjanta tal-mistiedna. Ma ġi ħajġibu jenna. La jem soluzzjoni, ma għandekx problema. Le, minn da' se kollox qed irranġa. Imma aħna nkunu onesti mat-telespettaturi. Saru 9:30 minuta f'xandira diretta minn issa il qudiem għal-ħin ta' l-10 għandna nxandru konferenza ta' l-aħbarijiet. Ninsabu f'kampanja elettorali u allura dawn ix-xandriet huma importanti ħafna u minn hawn ftit tal-ħin ieħor se niltaqgħu ma' żewġ kandidati oħra li ser jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali li mista 3 ta' Ġunju ovvjament f'isem il-Partit Laburista u llum se niltaqgħu mal-Ministru Konrad Mizzju ma' Antnija Jus de Celis minn hawn ftit tal-ħin ieħor waqt Espresso bħal ma nagħmlu ta' kull filgħodu. Intant dejjem infakrukom fil-paġna tagħna ta' Facebook. Facebook, tellajna l-litrat. Ħadna l-itrat, dal-għodu. Għamilna l-itrat. Ejwa, ejwa, se post l-lajni, jissa jidaħluna minna unufti tal-kini uħru kol fuq il-paġna ta' Facebook. Ħallid ma l-ogħel tibdow tibatunna il-kommenti. Kommenti, u likes, u shares. U aħna naqraw u maktar tard matul il-program tagħna. Però dejjem infakrukom il-min m'għandux Facebook dejjem tistgħu tibatunna SMS. U n-numru tagħna huwa drajtu. 5061 żgur. 5061 5013. 5061 5013. Tajb jiġifieri kull min m'għandux Facebook, jista' jibgħat lilna SMS ukoll. SMS. Tajjeb, aktar tard ikollok Agnes Skoner illum. Iva. Illum għandna mistieden ieħor bħalma jkollna kull nhar ta' ġimgħa għal Agnes Skoner kif ukoll illum fil-kċina aktar tard wara l-konferenza tal-aħbarijiet tingħaqad magħna Vanessa mifsud u ma' Vanessa għandna ħafna riċetti preparati u idejat. Tiġa bdew deħlin il-kummenti fl-ewwel 3 minuti li għandna fil-kumpanija ta' xulxin mal-ewwel qed nara tiġa l-kitbinna Tony Del Ceppo jkitbinna kuljum dan mir-renjuni. Kemm tara minn bot, tajbin dawk in-noċċalijiet li jtu. Iwa, iwa, li jtuni l-ofti. Tajbin. Tajbin. Fil-fatt għalhekk nużah in-noċċali biex nara. Kitbinna Tony Del Ceppo. Tal-UK. Tal-UK. Unselmu l ħafna li jiktbunna b'mod regolari l-kumpanija ta' kull filgħodu. Issa ħanuru għom x'tistgħu jerbħu meta jibatulna fuq Facebook. Eħe. Issa jekk jirbaħ Tony Del Ceppo x'namlu nibatulu r-rigal. Itmur inti, nibatulilek. Immur jien inti r-rigal. Neħilsu minnek xi ġimgħa, nibatulilek. Jien immur! M'għandix dubju. M'għandix dubju. Mela, ħanuru kon x'tistgħu terbħu. Meta tibatulna komment fuq Facebook jekk tagħmlu like jew anke la komment. Sa dan it-tant insellem lill-kru tekniku tagħna illum fl-assenza ta' Peter għandna lil George. Good morning George. Insellem lill-kru li qed jaħdem dan il-programm f'xandira diretta u bħalma nagħmlu nirringrazzjaw lil dawk kollha li jaħdmu minn wara l-kwinti għax aħna ħares ma jkunux huma ħbieb biex naslu f'xandira diretta. Ejna rox x'istgħu terbħu mbagħad jiena ħammur in-naħa l-oħra niltaqa' mal-kandidati. Il-paġna ta' Espresso fuq Facebook. Iktab komment jew għamel like jew share. Ullum tista' terbaħ buffet għal tnejn min-nies. Grazzi għal Monte Cristo Estate. Falur ta' 50 euro. Irbaħ ma' Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Ġim oħra ħi u erġajna edinaw għal Agnes Skoner oħra. Illum il-gest huwa Dominic Cini. Kif inti Dominic? Kemmili biex niltaqa' miegħek. Vera! Bis-serjetà. Vera! Ara xejn lewk. Għax niggusta kull meta nsegwik anke fuq Facebook it-tella xi ħaġa nsegwik. Kammu ħelu, thank you, hi.
Thank you. Isma, inti fuq il-facial book tijak għandek fil-brackets fej ismek għandek Minik. Għed ix ti preferi najjatlek? Dominik, Dominik. Dominik, u Minik xe tfisser għal-qasirek? Fil-qasir, dak kont għamiltu xie 4 snin ilu, għat fħan bidda l-stage name. Stage name, U mbagħad l-ewwel darba li talt Eurovision, għallulu u neħħih Minik għalleh Dominik. U ħallejtu Dominik. U ħallejtu Dominik. U għat maffetwax Minik, da Minik. U mbagħad kif għaddejt Eurovision kull min jarani u segwa l-Eurovision, u Minik, orrajt. Għattara! Missa Dominik, jew Dominik jew Minik. Għamilt hit bih. Inti kantant u kompożitur bravu ħafna u semmejt il-Eurovision. Inti kemm il-darba tfajt xi diska tal-Eurovision, insomma u da. U fl-aħħar darba għaddit lek waħda. Xentej. Dis-sena m'għaddejx, is-sena ta' qabel, is-sena l-oħra, s-sena ta' qabel. Is-sena ta' qabel. Ismani, għax il-Eurovision veru festival tajjeb, imma it's not the only one ta. Le. Inti ħatsem f'internazzjonali u vera. Ġifiri. U jiena dejjem ngħid il dak il-kantant, l-istorja jafuha issa kulħadd. Kontin nirprova 15-il sena, qatt m'għaddejt u qatt ma taqt qalbi. Ekk, u dik importanti li qatt ma taqt qalbek fil-ħajja. Tajjeb li qatt ma taqt qalbek issa per każu hu minn Klawdja ta' Brestestija u tal-ġimgħa l-oħra. Tika, ara kem kienet ila ti prova, issa ġi għacċans li tirrappreżenta l-Malta, u lo jom ma nafx inkonta hu. Mux ti prova, daqs kem ikun jammillu. Ma nafx inkonta hu, le ma nizzattax, għax ma nafx. Ma nafx, insomma. Għax backing vocal, ġi. Enti, ek terranġa li xaħġa, għat għabadni, niprofa, u namlu rehearsal. Anka per kazu dak tal-Portugal. Daw kienu ilhom jieħdu sem xi 49 years, ta'? Mela. L-aqwa li għadġew fis-sit post u fl-aħħar rebħu. Jiena ngħid li x'koħateġ ħaġa. Ma kellu xejn speċjali. Imma. Fis-sens. Eħe. Kienet sempliċi. Kienet sempliċi u rebħu. Il-puntu li ma taqtax qalbek fid-dinja jiena hekk nemmen li fil-ħajja l-experiences li tgħaddi minnhom jgħinuk jiena ngħid what doesn't kill you makes you stronger. Taqbel mija jinti. Għax mbagħad ifimni minnek, Dominik. What doesn't kill you makes you stronger. Issa mbagħad if it kills you, you don't care anymore, you're dead, Mhux hekku. Kaput, ġifieri ma jgħinuk li tikkonfondi. X'inhu? Oh, qed jikkoraġini wej għax jgħid li tkellem naqra b'mod sensittiv. Dik sejjing ta' vera ta' ġifieri. U l-aħħar biċċa zitta jiena xien il-ħajja noħodha with a pinch of salt. Mhux hekk? Hekk tittoħodha l-ħajja hi, with a pinch of salt. Isma' George kemm moħħ għelux jitbissem hemm wara. Żomma x'in sejt x'kont ħanejdlek. Għax inti apparti li kantant, kompożitur, attur, għax ġieli rajn iktar reċ ta' wkoll u da, inti make-up artist ukoll. Kemm ilak il-mara tiegħek. Jiena d-dandi tiegħi tajn jaf iċafla sħiħ. U għamilulek imma llum. Le, jiena tiegħi l-Awstralja hija. L-Awstralja hija. L-Awstralja hija tiegħi hi. Ma tajjeb hija il-makeup tiegħi? Ħafna sabiħ. Thank you. Dak il-pink purple hemm. Thank you. U inti ma ġbin kemm int bravu. Għax anke away, il-mara ta' away u l-bridal party ta' tixta' away inti għamiltom. Proset. U jiena ngħidlek proset ukoll għax an artist is an artist. Għax ħafna drabi ma ssibx irġiel forsi li jitħajru jagħmlu da x-xogħol. Isman illum il-ġurnata mhux għax ħanajt l-irġiel li tjeb jew l-iktar li jkunu tajbin f'dawn l-affarijiet, imma ħafna hairdressers u makeup artists irġiel jagħmlu xogħol. Mhux għalhekk qed ngħidlek an artist is an artist, m'għandekx toqgħod tgħid għax dak ix-xogħol suppost jagħmlu mara u dak ix-xogħol suppost jagħmlu raġel. Tagħmel kollox. Proset, I agree. U kont qed nara fuq il-facial book tiegħek, dak x'għamil tinsejt l-anniversarju ta' tiegħek ċewġ. Dak batitli l-mara fil-għaxija, batitli fuq Facebook, għajtli knock knock 1805, 1705 2008.
ċempil tena nġri, għattil happy anniversary, għarklan kajin nsejt. Ej, proset, proset, edin tajjeb. Ma jgħas ftakarna, u? Ftakarna fil-axija, ftakarna fil-logħba. Emma, fima. Ommi, sorry, ta' għetlek ċas l-ewel, għax ta' fiħorġu l-klim. Allura, għajt li trit. Amma xieħorġu. Illum tista' tajt li trit. Amma, bat jirid, joqot jiddispieċini. U għandkom tifelu. Xismu, xismu. Ainsley, Ainsley. Ainsley? Hello, Ainsley, taħsebet jarana l-skola. L-skola. Amma, bat għamlu l-u on demand. Hello, Ainsley. Bilħa, għax kont se ninsa, darba żbajt xarek bħal tiegħi intu. U kont ħanajdlek imma eħe, mela. Għamilu li naqra! Ara! Kemm xera! Isni Barney! Xej sek? Barney! Eh, Barney! Qed ngħid xejn? Ġim għamilt bih, għax kull ristorant li nidħol, faħad bum! Ħares lejja. Bilfa tiġbed l-attention. Le. Tiġbed l-attention. U tiegħek kien il-fuq ukoll. Għamilta biex nur innies ukoll ta' ma baddejt nistieg. Le, għax hemm baddejt tiġbed too much attention. Imma xaraqlek, xaraqlek, naħseb konna nkunu nixxiebħu. Imħobb nkun differenti. Eħe. Proset, hi, isma l-koner ġit fit-tmima hi, għax koneru. Zajra. Issa rrit niċċekkja ta' xa tjamlu ħafna koner meetings, ħana rakux minn għandi ġabu għadi tal-koner. Ista' jkun ta'. Għanara naqra fuq għadi, issa nitħaddet nara daqxej. Thank you tal-li ġej. Grazie ħafna, ħad pjaċir ħafna. Issa kull xaħġa ġamana ta'. Mela, bil-qalb kollha. Ġingin. Posters u dettali fuq espresso@one.com.nt. U wasalna bl-eżatt. Proset lil Vanessa! Lil Nexxila u koll fil-ħin limitat li kienna illum preparajna it-tlet platti li ser niklu illum. Malaj qabel nagħmlu diskrizzjoni tal-ikel li għamilna flimkien ma' Dominic Ċini. Ser infakkarkom biex titħlu fuq il-paġna ta' Facebook għandkom iċ-ċans li terfqu dan il-hemper bi prodotti Alcenero. Mela x'idu tagħmlu, titħlu fuq il-Facebook page tagħna. Ser isibu link biex titħlu fuq il-Facebook page ta' Vanessa, Vans Chopping Board, u hemmhekk ħassibu ritratt tal-hemper. U għamlu emmek il-kompetizjoni tajjeb. Like il-page, ħalli tkunu tafu xinu jiġi wkoll bil-kompetizjoni u għamlu xer il-ritrat. Il-ritrat. Ara x'għandna Dominic. Erġejja ta' meta trid. U jien jogħġobni kollox. Vera. Konsern nistaqsik jien jekk hemm xi ikel partikolari li forsi kollox jogħġbok. Kollox. Pereżempju l-ħut ħut ħafna. Ma tantx iggustax il-ħut għalhekk staqsejtek. Mela nibdew tgħidilna x'għamilt Vanessa. Mela, l-ewwel għandna il-bajda tal-lajna li xkuma tal-abjett tal-bajda, ħallatna naqra żgħira melħ, mbagħad ħallatna naqra bacon ġobon tal-ħakk u bżar u daħalni għall-forn. Mela tagħmlu għamlu la naqra forma ħalli mbagħad wara wara ħames minuti. Eżatt, toħol ġewwa, tpoġġilha l-isfar, naqra oħra ġobon tal-ħakk ħalli hekk jiġi naqra sabiħek maħruq. U għagħad daħluwa fil-forn. U għamilna naqra hops tal-Malti, naqra zejt melħu bżar. Issa jiena, dik zejjin ta' naqra kress. Di għandi bokka bija dil kress għax l-ewwel waħda l-ewwel herba u li telatli sabiħa. Allura zejt naqra minn tiegħi. Il-main course. Il-main course għandna kari tal-laħam, għalejna r-ross, lestejna l-kari li huwa s-sos jiġifieri, għamilna basal tewm l-spices kollha minn turmeric, iċ-ċili, l-kari. Melħu bżar, għattajna l-faqqiħ, bot ta' dam sieħ u bot ħarib tal-coconuts u ħallatna kollox, ħallejn nieħi tek-tek biex jinġibed daqsxejn u jiġi naqra maqut. U mbagħad id-deżerta? Mela, id-deżerta għamilna dak it-tuffieħ bil zokkor u l-kannella u għerbibnijom fl-ġina u tfajnijom fil-forn u għemmek għamilna l-karamella. Grazzi Vanessa. Vera. Tati ħirigali?
Nixxu nirringrazzjaw lill-Kalluż Garden Center illi dejjem jagħtina pjanta sabiħa jiena santina fil-tħob il-ptieħ u li jkollok jew xi terrazzin jew itfaħħa hemmhekk tajjeb. Grazzi lill-Kalluż Garden Center ukoll u għandek ukoll ktieb. Tajjeb, jina nejt, jina l-qari huwa vera delizzju sabiħ, imanka jekk għalmel ma sibx ħinu taqra dik innaqra librerija fid-dar. Vera, vera sabiħ, għandek ktib grazzi għall-agenda. Ma sabiex librerija fid-dar biex toqgħod farfar? Għallok il-kodba biex taqrom, kemmi tajba. Sabiħ, jina għandi per eżempju għek. Tajjeb, Dominik, grazzi li ġejt, grazzi li kont maħna tal-ħodu, għaddejni l-ek naqra ħin. Maħna unek, nħalluk mutkobri. La differenti mil-ħajja ta' kull-jum. Issa t-tkuri s-sajra t-tifens kont il-ħajja. Mela, mela, mela. Maċe? Tajjeb, auguri, grazie. Għamil mu take away, għamil mu take away. Kollo xie, kollo xie, kollo xie. Grazie Vanessa, grazie Domni, grazie. Grazie. Jina nixieqni ringrazzja l-kru tekniku kollu. Grazie l-Lemi, l-Maria u l-Simon, l-lum taħt il-koordinazzjoni ta' Joseph Borge, George ta' Donuts. Grazie u koll l-min kien fuq il-sound, l-Jordi u l- Lil-Bjorn, grazzi u koll l-Lewis u l-Gianluca u trasmissjoni ta' Tony Camilleri. Malaj, malaj, l-sponsors tijaj, nir-ingrazzja l-Antonio's Barbershop, grazzi ħafna l-Jacob, il-barbier uffiċjali tijaj, li ħuħsib id-dera tijaj, kif u koll l-David Ezenti Assiuz u l-Optika Nuċċali. Nir-ingrazzja u koll ta' Agnes Pandolfino. Maris, tal-Herex Stations, toħod liħsib xari, kena mxħat ta' mill-li komment fejx il-buk illu, mant Maris xari, hi. Xarmejn ta' Gostittin il-ħwejjeċ, Josephin Tarruġ ta' mill-li Dwifer, U Maruska tal-Acting Learning Station tal-limnin il-reċta. Ħbib niltaqaw nar it-tnejn minn qalbna u għralkom il-weekend it-tajjeb. Grazzi li tażlu l-segwu. Espresso l-lum domna naqra minħabbel xandarna konferenza tal-aħbarijiet. Aktar kmini minn kienet segwina. L-appuntament tagħna huwa nar it-tnejn. Il-weekend it-tajjeb niltaqaw nar il-ħadd tal-Maratona Ġbir ta' Fondi. Ciao. Happy weekend! L-odwa tajba eżiz espressini tana u nil-awkom għal-program tana Espresso. Il-lum ikkoreġini naqra minna li għall-erba 111 il-program iċċekjali naqra. Iċċekjali naqra. Għajibda. Namlu naqra numri. Good morning. Bonjo. Good morning. Whatever number it is, muxur. 411. 411. L-erba 111 l-Espresso li għednamlu fl-imkien. Il-lum ma nafxet iġrili, Agnes, ma insejt ħafna affarijiet. Fostom. Insejt li dawar nasset il-ġimma l-oħra u istaġbil blu l-ġej. Tlibes blu. Ta' sekk jiena din dejjem blu nilbes il-blu. Uwi, ma' s-soltu nipraq, għaxi kella niġi. Different shade, hey. Kif qed nidher, George? Different shade, ha, tidher, ha, le. Insejt ħafna affarijiet warajja. Il-lunch ġibtu? Le. Mela għandek problema. Per eżempju, nsejt il-pjanta tal-mistiedna. Maġi ħajġibu jenna. U laqwa l-lajem soluzzjoni, ma għandekx problemi. Le, minn daqsi kollu se d-derranġa. Imma ħna nkunu onesti ma' telespettaturi. Saru 9:30 minuta f'xandira diretta minissa il-qoddim għal-ħin ta' l-10 għandna nxandru konferenza ta' l-aħbarijiet. Ninsabu f'kampanja elettorali u allura dawn ix-xandriet huma importanti ħafna u minn hawn ftit tal-ħin ieħor se niltaqgħu ma' żewġ kandidati oħra li ser jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali li mista' 3 ta' Ġunju ovvjament f'isem il-Partit Laburista u llum se niltaqgħu mal-Ministru Konrad Mizzju ma' Antonija Giuse De Celis. Minn hawn ftit tal-ħin ieħor waqt espresso bħalma nagħmlu ta' kull filgħodu. Intant dejjem infakrukom fil-paġna tagħna ta' Facebook. Facebook, tellajna l-letrat. Għadna l-itrat, dal-għod. Għamilna l-itrat. Ejwa, ejwa, se posta l-lajni, jissaj daħluna minna un-nuftit tal-kien joħor ukoll fuq il-paġna ta' Facebook. Ħallid ma l-ewwel tibdew tibatunna il-kummenti. Kummenti, u likes, u share. U aħna naqraw aktar tard matul il-programm tagħna. Però dejjem infakrukom il-min m'għandux Facebook dejjem tistgħu tibatunna SMS. U n-numru tagħna huwa drajtu. 5-0 5-0-6-1 zgur 5-0-6-1 5-0-1-3 5-0-6-1 5-0-1-3 Tajjeb ġifri kull ma jmandux Facebook jissej batinna SMS u kol SMS Tajjeb aktar tard ikollok Agnes Skoner illum Iva Illum għanna mistieden ieħor bħalma jkollna kull nhar ta' ġimgħa għal Agnes Skoner kif ukoll illum fil-kxina aktar tard wara l-konferenza tal-aħbarijiet tingħaqad magħna Vanessa mifsud u ma' Vanessa għandna ħafna riċetti
preparati u dejjat. Tiġablu diħlin il-kommenti fl-ewwel 3 minuti li għandna fil-kumpanija ta' Xulxin, ma l-ewwel nara tiġal kitbinna Tony Del Ceppo jikbinna kuljum dan mir-renjuni. Kemm tara minn bot, tajbin dawk in-noċċalijiet li jtuq. Ejwa, ejwa, li jtuni l-ofti. Tajbin. Tajbin. Fil-fatt għalhekk nużak in-noċċali biex nara. Kitbinna Tony Del Ceppo. Tal-UK. Tal-UK. Unselmu l-ħafna li jgħidbunna b'mod regolari l-kumpanija ta' kull filgħodu. Issa ħanu rruhom x'tistgħu jerbħu meta jibgħatulna fuq Facebook. Eħe. Issa jekk jirbaħ Tony Del Ceppo x'nagħmlu nibgħatulu r-rigal. Itmur inti, nibgħatu lilek. Immur jien idej r-rigal. Neħilsu minnek xi ġimgħa, nibgħatu. Jien immur! M'għandix dubju. M'għandix dubju. Mela, ħalor unkom x'tistgħu terbħu. Meta tibgħatulna kumment fuq Facebook jekk tagħmlu like, jew inkella kumment. Sa dan it-tant insellem lill-kru tekniku tagħna illum fl-assenza ta' Peter għandna lil George. Good morning George. Insellem lill-kru li qed jaħdem dan il-programm f'xandira diretta u bħalma nagħmlu nirringrazzjaw lil dawk kollha li jaħdmu minn wara l-kwinti għax li ħares ma jkunu suma ħbieb biex naslu f'xandira diretta. Ejna ru x'tistgħu terbħu mbagħad jiena ħammur in-naħa l-oħra niltaqa' mal-kandidati. Il-paġna ta' Espresso fuq Facebook. Iktab komment jew għamel like jew share. Illum tista' terbaħ buffet għal tnejn min-nies. Grazzi għal Monte Cristo Estate. Falur ta' 50 euro. Irbaħ ma' Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Moħra ħi, u għarġajna edinaw għal-Agnes Iskoner oħra. Illum il-gest huwa Dominik Ċini. Kif inti Dominik? Kemmini biex niltaqa' miegħek. Vera? Bis-serjetà. Vera? Ara xi ħlew. Għax niggustak, kull meta nsegwik anke fuq Facebook it-tella xi ħaġa nsegwik. Kammu ħalu, thank you, hi. Thank you. Isma, inti fuq il-Facebook tiegħek għandek fil-brackets fejn